L-isports tal-BMX Bicycle Motocross qed iżid il-popolarità f'pajjiżna. L-assoċjazzjoni ewlenija ta' dan l-isports din is-sena qed tagħlaq 30 sena sa mit-twaqqif tagħha u skont is-segretarju ġenerali ta' din l-assoċjazzjoni dan l-isports itik sodisfazzjon għaliex fih inti li mgħallem tiegħek innifsek. Il-libertà li jekk inti ħataqbes rampa, inti r-rampa ħataqbisha kif trid int, mhux ħajajdlek xi ħadd ieħor kif għandek taqbżu. Jista' jagħtik opinjoni tiegħu, ma fl-aħħar mill-aħħar ikun minnek biex kif ħataqbżu jew kif x'ħatagħmel fuq ir-rampa. Jiġifieri jisek inti qed tippuxxa lilek innifsek biex titjieb. Minkejja li dan l-isports jidher xi ftit perikoluż, Naja jispjega li jekk tkun moħħok hemm u tipprattika ta' spiss dan mhuwiex perikoluż, iżda r-riski bħal kull tip ta' sport ieħor. Għalhekk importanti li tilbes il-protection u ma tmurx taqbes rampa li taħsibx li int ħataqbiżha. Tipo ma tistax tmur timmaġina li int tisma' qomt tistajt ħawke nixtieq nagħmel backflip. Dan l-isport jiġi prattikat b'mod individwali huwa diffiċli tiġġudika minn rebaħ għaliex ma hemm xi ħaġa stabbilita bħalma huwa l-futbol, madankollu xorta waħda jiġu organizzati kompetizzjonijiet. BMX jisek hemm ħafna fatturi li jidħol hemm style kemm int tidher jisek tajjeb komdu fuq ir-rota jisek meta taqbes b'konfidenza. L-akbar pass il qudiem għal dan l-isport f'pajjiżna kien meta l-assoċjazzjoni akkwistat post fejn dan l-isport ikun jista' jiġi prattikat ġewwa. L-aħħar sentej blajnu tal-gvern ġibna dal-post. Qabel konna ilna 10 snin nippruvaw nġibu dal-post qabel ġibnieh. Hija l-ħolma tal-assoċjazzjoni li f'pajjiżna ikun hawn persuni li jilħqu livell għoli f'dan il-qasam bħal dawk internazzjonali. L-appoġġ li nkiseb u għadu jinkiseb mill-awtoritajiet jaf ikollu sem kruċjali.